Lejla tajba senjuri, u nilqakom għal din il-post match reaction ħanżejħula hekk ta' Sassuolo Milan, l-ewwel qed nirringrazzjakom tal-li oġobkom terġgħu tinaqdu magħna tal-Kamra Sportiva fejn id-darba minn issa nkun waħdi imma se nkun fil-kumpanija tal-editur. Interestu m'hemmx tagħmel hija d-darba u kuntent iktar minni. Daw l-affarijiet jiġru nhar il-ġimgħa u kellu l-istess riżultat tal-lum ma bil-kuntlarju. Allora ovvjament kellu daqsxejn ta' dwejja kbar. Jiena kont kuntent bit-tnejn xejn fuq il-Bologna. Illum jiena Delus. Delus mhux tgħid qed tisimgħu bħalissa li Zlatan illi ddeċida li jiġi jdur ħdejna. Zlatan u Dias saħjar ma semmiex lok nibatu jisaq il-ħass, ovvjament mhux il-qattus imma l-aref ta' Brahim Diaz illi bħalissa bil-lop illi qed itina mujtina xejn tajjeb. Bil-banda l-oħra nista' nitkellem fuq il-logħba, ma tantx ħanoħdilkom raskom għax kienet logħba medjokri, rispett kollu, żbalji kbar naħa Pioli's on fire, l-lum ma kien on fire xejn, anzi nista' ngħid kien on water għax ma nistax nifhem kif tista' nifhem li ġej mid-derby u s-Salzburg, però anke l-Inter jiena rajt il-formazzjoni tal-Inter biex nara l-istess ħaġa daw għandhom id-derby magħna mbagħad għandhom iċ-Champions League huma wkoll. Onestament, ma nafx ma minn ħajjibdew, però aħna ħanibdew ma' Salzburg away li għallhom importantissima nifhimha. Però llum kienet ma' Sassuolo, ta' mhux b'rispett kollu ma' tim tas-Serje G, b'doffiża li timijiet tas-Serje G. Però li s-serraħ tnejn, tlieta, erba' passabbli, ma' sitta. Mela beda kjer. Bentornato Simon waħda mill-affarijiet sbieħ li kellna fil-logħba tal-lejla 9 xhur wara l-inġeri 9 xhur għada propja, ma ħna nagħmluhom illum. Sorry, jumejn oħra. Ma ħna nagħmluhom illum. U rritorna llum l-ewwel partita tiegħu, logħba senza sbavatura kif jgħidu Taljani ma tantx kellu x'jagħmel. Wieħed, Florenzi li sfortunatament jidher li weġġa daqsxejn fit-tul. Fattemminet jgħid anki xarejn, issa naraw, nisperaw li ħobfu li ma tkunx daqshekk fit-tul. Imma tnejn, it-tieni bidla. Tielet bidla kienet Pobega miflok Tonali li nefhimha wkoll għal raġuni li Tonali mhuwiex fil-kondizzjoni 100% wara l-inġeri li kellu mal-Viċenza. Ir-raba bidla kienet Saelemaekers stok Messias, kienet bidla li jien stess tlabt għaliha. Ġieli ma ħanajt xejn alla folja Saelemaekers kien isu Messias fl-aħħar logħbiet, xorta ma nistax ngħid għalfejn għamilha Pioli għax il-ewwel qed titlabta l-istir. Però hawn iċ-ċirieġina sulla torta, iċ-cherry on the cake, iċ-ċirasa fuq il-kek ħanuża bit-tlet lingwi, għax Mr. Pioli's on fire għawek kelli ftit nitfaw veru on fire, meta ġie jitfa' l-xal Dikitelari, plejer ta' 21 sena, labsija biss mal-Bologna 3 ilu, ħada MVP tal-logħba mingħajr ma skurja mingħajr ma għamel assist, skużawni assist għamlu, però ma skurjax li għamel gowlu assista u ma ħax MVP skont lejsimilan.com. Zlatan raġa ġejdu. Jekk iġi hawnhekk nurjulkom bħalissa hawnhekk ara fuq ara timmisdu rasu bħalissa. U għax għandi l-assistenta miegħi għandi witni l-assistenta ħafna bilna li Zlatan ħadd ftit hawnlu dan huwa Zlatan, għajdu nħallu Zlatan. Dak huwa Zlatan. U mela Dikitelari li ħa MVP nhar is-sibt li għadda lab 60 minuta mal-Bologna għandu 21 sena Pioli ddeċida li jitfa' fuq il-bank u jitfa' minflok il-Brahim Diaz illi minn mindu qabdu l-Covid li law huwa kuġin tal-kuġin tat-siju tan-nannu tan-naħadhom għalli kienu għax letteralment huwa plejer mibdul u huwa plejer li mhuwiex jagħti l-istess kontribut illi ta' qabel ma kien ma qabdu l-Covid. Tantu hekk illi jiena kontet imnalla illi naħejna ġara noblu għalih. Ma m'għandix ngħid ovvjament. Nirringrazzja l-Alla li ġibna l-Dikitelari u lill-Adli
għalkemm nittama li jilagħbu iktar. Illum mossa waħda li xbitni tapju għalli ħansemmi l-Adli, kienet li daħħal l-Adli fuq il-lemin, għalkemm ma fimx minn kien l-attakkant fl-aħħar tal-logħba għax Keketelare jista' jkun fattu mbagħad Pioli semma li tista' tkun mossa il-qudiem li jkun bħala false nine. Dan mal-klabb Bruġa minn ma jafx is-sena l-oħra lab ħafna lobiet bħala false nine biex ma ngħidx laħbhom bħala striker u skorja ħafna wkoll. Jien nippreferi wara tliet kwartista onestament, però għal waqt l-istaġun jista' jkun hemm lob fejn Keketelare anke forsi waqt tkun għaddejja l-partita u mhux mill-bidu ibidda l-pożizzjoni tiegħu għal attakkant minflok trekwartista. Dik kienet biċċa xogħol tajba li Pioli prova lil Adli fuq il-lemin għaliex b'Adli fuq il-lemin għandna opportunità ġdida li nirranġaw dik il-pasta żgħada ta' pożizzjoni li għandna b'Saelemaekers u bil-kbir Messi, Messias, nitfisker li għandu las barra l-Messi, ta' senti, jilabu bit-ter, titnej. Allora, nitfiskelu. Differenza għu Arġentini u għet Brazilian, dik differenza bis. Ma' maraw, ma' kun sarkastiku. Kun sarkastiku ma' naqafx l-lum, hemm fejn kun sarkastiku għal-loba tal-lum. Nirringrazzjaw l-Magic Mike Mignan, meta neħħejna Donnarumma kollha tal-ewwel għamilna żball, aħjar tajni għamlu dawk il-flus, għax mhux ħasibu bħalu. Però rridu nisimgħu minn Maldini. U minn Moncada, x'Moncada huwa bniedem li ma jsemmi ħadd. Moncada huwa l-scout, huwa top scout tal-Milan jieħu ħsieb il-Franċiżi. Mela dan Moncada ġab il-Kalulu li qatt ma logħba mal-ewwel tim tal-Lyon. Qatt. Ġab il-Kalulu għal 400,000 flok xejn. U dan spiċċawet mill-aqwa difensuri fil-kampjonat Taljan. Teo Hernandez ixtara l-20 miljon biss ma' Real Madrid. U Barazz ma jridux ir-Real. L-lumu naħseb left back jekk mhux l-aqwa nimmaġna li huwa Davis huwa t-tieni l-aqwa fl-Ewropa. Teo Hernandez. Ngħid, da kollu Moncada. U Magic Mike Mignon huwa t-tielet wieħed. Ġabuh Mantellil, champion ta' Franza. Bil-PSG hemm, b'Neymar, Mbappé, Cardi u dawk. Walla. Majnjan mill-lil falluti ħadu l-kampjonat. Ġi Milan wara ġaħal kampjonat. U llum laqa 12 minn 29 penalti fil-karriera. Dak kważi laqa nofs il-penalties kemm ilu ila futbol. Naħseb li biżejjed minn Ewropa. X'gowleru Magic Mike Mignon. Ma jilabx titollar ma' Franza għax qudiemu għandu ċertu futbol jorif li wasal lejn l-aħħar tal-karriera u Mignon huwa lest li jiggranfalu. Xaru fadallu, mela nistgħu ngħidu jiggranfalu xaru u jidħol floku. Inkomplu billi insemmu ċertu players li ġab Paolo Maldini flimkien ma' Ricky Massara u ovvjament Jeffrey Moncada. Players oħrajn li waslu mal-Milan huma grazzi għalihom ukoll Saelemaekers eżempju min kien jafu. Ħadd. Playeri ħolli ġabu Mattej premjata ditta biex ngħidulhom hekk flimkien ma' Moncada li jmexxi ħafna mill-scouting. Għaliex qed insemmi daw il-players kollha? Għaliex wasal player ieħor mhux magħruf li huwa Malik Tio. Għax hekk qalu li jgħidulu Tio mhux tiegħu. Dan huwa il-ħames difensur ta' tal-istaġun bħala difensur ċentrali inxtara mhux self imma inxtara għas-somma ta' 6 miljuni bej wieħed u ieħor bej bonuses u bej offerta ta' bażi fissa tifħod tkun eżatt ma nafx onestament. Però jidher li dan Tio inxtara mill-flus li l-Milan ġabu mingħand il-West Ham għall-akkwist ta' Paquetá. Allora dak il-flus ġew investiti mill-ewwel fuq Malik Tio. Għaliex qed jintefgħu daqshekk biss flus importanti għaw ħafna ma jafuq jixtieq illi il-closing li aktar ħajsir għada bejn Redbird Capital u Elliott, is-soċjetà Milan ħatimxi minn Gordon Singer ta' Elliott għal Jerry Cardinale ta' Redbird Capital. Daw ovvjament bħalissa dan il-transfer market mexxa minn Elliott. Elliott ħajbeħ il-klabb sew fuq il-flus. Tana rigal permezz ta' Charles de Ketelare, ovvjament msew fuq 35 miljon naħseb huma mor dan il-affarjhom, allora msew fuq iktar. X'inhu jiġri? Qed jiġri illi
Ġeri Kardinale, li ħajixtri 100% tal-Milan, iddeċieda illi jekk il-Financial Times dak li qalet minnu llum huwa veru, il-Milan qegħdin f'bażi soda ħafna. Dan għaliex man Redbird Capital hemm msemmija New York Yankees, kulħadd jaf huma New York Yankees. Daw huma r-Real Madrid tal-baseball fl-Amerika. Rebħu lil kulħadd xebgħu jekku kampjonati għajjew il kulħadd. Tant li ma nafx kemm il-film fejn jissemmew New York Yankees. Ma għandx għandhom nitkellem fuq għadi għax ovvjament jafastit il-ħin, allura li ħankompli ngħidu huwa li wkoll LeBron James imdaħħal f'din it-trattattiva li huwa l-guru tal-basketball wara Michael Jordan u il-mibki Kobe Bryant li huwa wkoll supporter tal-Milan. U wkoll hemm msemmija kumpaniji kbar bħal ngħidu aħna Amazon u aktar kumpaniji li ma sax niftakarhom kollha bħalissa. L-aħħar ħaġa qabel nieqaf hija li aktar xi transfer market sejtina l-aħħar regal però ngħid aktar xi ovvjament ma tistax tgħid xiġri li huwa Aster Franks. Aster Franks huwa plejer ta' 19 sena Belġjan għax is-sura ma jdejna bil-support bil-plejers mill-Belġium. Jidher li se jkun plejer tal-Milan propju f'dawn l-aħħar jumej ta' transfer market u hemmhekk jalaq il-merkato. Nitkellem eżatt wara il-merkato ovvjament wara li għala unkun nistana vot diċenti ta' dan transfer market. Naħseb illi għal-lissa daqshekk issa nisimgħu ftit il-kummenti tal-ħabib ta' Antonello li ovvjament ħajkun iktar bid-daħqa minni wara l-pirra bħali kellhom illu fuq Cremonese bl-iskwarta li dawwiet tal-ħabib tagħhom Jono Tradu. هنعمل ميوت منها. Grazzi l-ħabib tiegħi Clayton żammejt magħruf bħala ċomba tal-kummenti li tagħna fit-tmiem il-logħba bejn Inter u Sassuolo u llum ġustament se nkun qiegħed bid-bissima għaliex efimni. L-Inter għamilna li kellna nagħmlu, irbaħna 3-1 kontra il-tim tal-Cremonese. Vittoria Karozza, ħanajdu hekk. Volderi, anke jekk il-Cremonese provaw tuna hard time, biss xorta waħda rnexxielna nirbħu b'mod komdu u mingħajr ebda problemi. U il-protagonista tal-logħba jew inkella ħansarulu hekk
Il-Rotmans player tal-logħba kif deċiż mill-grupp ta' ħbieb illi nkunu qegħdin naraw il-logħba flimkien ġewwa l-Inter Club Malta llum kien Nicolo Barella illi għamel gowl tal-bliħ, it-tieni gowl. Għamel assist tajjeb ħafna fil-azzjoni tal-gowl tal-Lautaro Martinez u jekk illum il-Barella tajnih vot 8 naħseb illi kien vot mistħoq l-logħba kbira illi għamel. Minkejja dan plejer ieħor illi wkoll nixtieq insemmi vera llum ma skurjax imma ħanajdu hekk. Ta' qalbu u għamel dak kollu li seta biex ukoll ħanajdu hekk qiegħda dmiru minkejja l-barax ta' kritika li għandu fost il-partitarji interisti u għaxjaħ, u għaxwieqaf, eccetera, eccetera, ma l-aħwa Edin Dzeko għandna bżonnu. Illum vera ma skurjax, imma tagħna li seta. Jiġifieri l-aħwa jantuħ ċans għax dis-sena kapaċi jgħid tiegħu wkoll il-plejer Bosniak ma nkunux daqshekk kattivi miegħu. Il-ftit spazju l-Inzaghi se joġbu jtih anki issa fid-dawl tal-fatt li weġġa Lukaku naraw naqx jista' joffrilna. Imma illum Edin ma kellux logħba ħażina u fil-fatt jien fil-paġellet jgħid tajtu wkoll vot 7. Mill-bqija x'nistgħu ngħidu Korea skurja kien gowl sabiħ li ġie minn kontra-attakk, dillum labna ħafna bil-kontra-attakk l-Inter, assista Dzeko, toqgħodux tikkritikaw ħal xejn. Jiġifieri, biss nota naqra dolenti kienet id-difiża llum milli xorta rajta naqra xejki ikolli nammetti u anke l-fatt li ma qlajniex anzi li ħriġna minn din il-logħba mingħajr ma minna dik il-clean sheet. Dejqitni ftit. Ikolli nistqar magħkom għalkemm marit inneħħi ebda mertu lil Ekereke u xi xjagħten ismu da tal-Cremonese għaliex skurja gowl mill-isbaħ. Forsi domanda oħra li għandi llum hija li llum forsi seta' beda lil Onana u mhux il-Handanovic anke wkoll biex nibdew nagħtu naqra ċans il-gowler il-ġdid li ġibna minant l-Ajax jibda jambjenta ruħu fis-Serje A u bil-rispett kollu lejn il-Cremonese naħseb li l-logħba tal-lejla kienet il-logħba illi kellna appuntu ntuħ iċ-ċans jesprimi ruħu għalkemm lajta qiegħda illi l-arranġament qiegħed illi Onana jilab fil-UEFA Champions League u fil-Coppa Italia. Staremo vedere, qed naraw wkoll xi kummenti mingħand Salvatore Muscat. Id-difiża għamlet 4 żbalji banali u setaw u l-Cremonese setaw żewġ gols mix-xejn. Handanovic l-istess fil-kaxxa żgħira stendut fuq il-linja u jitfa' il-pressjoni fuq il-plejers. U issa mid-dera Gosen South u Bruno Sosa fuq il-merkato għalissa ma rridx nitkellem, ħanamilha ċara, ħanistenna li għaddi s-suq ta' trasferimenti għax għad nimbezza. Jiġifieri il-merkato ħanevitaħ għal-asillum. Naqbel però mal-qal Salvatore li d-difiża kienet għada xejki. Mill-bqija ifimni, mhux li hemm xi ħafna punti xi nżid. Logħba tajba, grazzi ragazzi, u issa ġej libes l-aħwa. Il-għaliex għandna żewġ logħbiet importanti issa u l-waħd u fil-fatt il-logħba li jmiss sentunkom bonus żgħir tal-laqgħa tistennewna il-għaliex minn hawn ftit sekondi oħra jien u ċomba se nkun qed nitkellmu fuqha. Nhar is-Sibt 3 ta' Settembru għal-ħabta tas-6:30 Stadio Giuseppe Meazza in San Siro. U kif jgħidu t-Taljani għanno jdue sa ċomba. Ekku, għanno jdue. Wasal il-ħin ta' dik li għall-qasalija hija l-ikbar logħba fil-kalendarju tal-futbol. Id-derbi ta' Milan bejn Inter u l-Milan. Makes two of us, ha? Eżatt. Ara, ħanajd
din u diħa ngħidha bħala xi ħaġa hekk ta' bejnietna għal bissemmija jew segwaċi tagħna biex ikunu jaw. Mela għal ħabta ta' xi 3 ġimgħat ilu Marti għalt li qed naħseb biex inġib ħabiba tat-tifla d-dar. Trijem xorta jien għalt li fit-3 ta' Settembru tela skużi meta fit-3 ta' Settembru għaw t-tibat il-tifla wara li tiġi d-dar mela sejt li hemm id-derbi għat li ġaf il-lom ma jwaqt u paċenza għana għatattu mandek xalfej tajbi. Ovvjament il-mara reġa ċemplet il-lom dit-tifla u għalt t-tismaw. Namlu ġurnata oħra ma nistawx dakinnar, għax ovvjament li kipu ġitna r-sibta unek din it-tifla kienet tispiċċek forsi jett taħsibha li tidħol soru teqleb satanista. Insomma, nixtieq ukoll insellem il-Xeris u nirringrazzja għala li prattikament hija l-production assistant fejn jidħlu. Illum m'għandix il-Xeris dejja, x-Xeris taħlet daqsxejn qiegħda daqsxejn disposta llum minflok għandna lil-Whitney tifla żgħira, illum hija il-production assistant tagħna. Eżattament. Nsalmu wkoll il-Francesco Boscarin illi qed jgħidlek Clayton żammit leġenda viventi jifhimni wastat. Ngħidlek il-verità kont qed nara issa, il-Boscarin għadu kif kont qegħdin nitkellmu fil-fatt. Ciao Franze, ngħidlu ovvjament naqra bit-Taljan għalkemm jifhem ħafna bil-Malti. Ciao Franze, è un piacere ovvjamente. Spero di vederti al più presto e forza Milan sempre. Mela, ħanajdu hekk, nitkellmu naqra ftit fuq id-derbi. Naħseb li żewġ timijiet issa illi ukoll ħanajdu hekk għadna ras imbras semmor u ħanajdu hekk. Mhux se ngħid etepar, però l-bookmakers qed ituna kważi etepar, anke jekk forsi il-Milan qed ikunu leġġerment favoriti. Il-ħsibijiet tiegħek fuq dan? Jiena naħseb li fil-verità kif qed tgħid inti ma narax li hemm tim li ħajibda aħjar mill-ieħor. Naħseb li fil-verità ta' Lukaku kienet blow, ma kienux qed jistennewha. 100%. Bħalma min-naħa tagħna hija blow il-fatt li 99% għalkemm Pjola qal li jista' jerku prom, però naħseb li Origi u Rebic forse jkunu tal-logħba. Pjola qed jgħid li qed għandu ċans ssib fadal il-5 ġimgħa li huma ġenerat importanti bħala training, però jiena ma nemmix li jirkupraw, qed għandu problemi b'daru, id-dar mhux se jgħaddilek hekk. Sewwa, da mhux ħaqqan neġed ngħidu biex darek ma stax tmur għax-xogħol għax qed tuġek il-lowerbek, ta' qed ngħidu tiġri għal dak it-tul ta' ħin tuża saħtek kollha, eċetera, eċetera. Ma nimmaġinax illi ħajkunu tal-logħba u neħen, nimmaġina li ħajkunu barra tnejn li huma. Illum rajna riżultat jibdilek ġiru, però ma jkollokx il-min iddaħħalni fuq il-bank u dik hija xi ħaġa kera ħafna. Min-naħa l-oħra tal-Inter għadu nkunu qed tistemmu l-merkato, issa nirrispondi huwa. Però ħajkolli ngħidilek, blow oħra l-Inter kienet Robin Gosens. Mhux bħala Robin Gosens, imma l-fatt li fuq ix-xellu kelkom lil Perisic li jagħmel l-aħħar staġun. Naħseb vera l staġun tajjeb, però orid jitlaq. Iva, mhux qed ngħid li tot tal-Inter għax-xejn, però mela fil għandek il-Perisic illi kien l-aqwa plejer tal-Inter naħseb is-sena l-oħra, bħala konsistenza tul il-kampjonat kollu. Ġie replaced minn Gosens f'Jannar, bażikament qatt ma lab ta' fil-Koppa Italja, u ħjar ma nkomplix. Għax dak il kienet l-uniku logħba is-sena l-oħra illi tfejt it-television mal-gol ta' Gosens. Kif rajt il-Gosens jirta t-tegwa, da skorja tfejt it-television u mort norqod. Mort norqod ifhimni bil-mobile niċċekkja kien kollu riżultat, imma sokka. Ma bqajx nara u issa Gosens, għax biskont naf, rajta li uffiċjalment huwa plejer ta' Bayer Leverkusen. Mela ħarġet issa sakemm konna qegħdin nitkellmu ftit qabel ngħidlek il-verità, ftit qabel rajta issa ġifieri ftit tal-ħin ilu. Li naf li kien imsemmi issa ifhimni jekk kien iġdaqqa jew le. Flash il-5 daħalli messaġġ jintlaħaq ftehim Robin Gosens b'self ma' Bayer Leverkusen uffiċjali daqt, anzi, il-Ġermaniż ingħaqad ma' Bayer Leverkusen b'self li jsir permanenti fl-aħħar ta' dan l-istaġun, kuntratt sal-2026. Jien onestament ma nixtiex ikkummenta fuq merkato issa. Le, aħna mhux qed nitkellmu fuq merkato, ma dinja
tidher li hija xi ħaġa attwali u tidher li hija xi ħaġa li seħħ. Allora tidher li tkun daqqa kemm. Tajjeb, voldi. Sakemm ma jilabx bħallu fuq wara, x'inhu fuq wara. Eżatt, illi fil-fema tiegħi ma naqbel assolutament xejn, imma nistenna li jibda bastoni, jiena qed nistenna. Niċċekkja ftit għax rajt xi messaġġi. Nhar is-sibt inkunu full team, fil-fatt ukoll qed naraw xi messaġġi. Mark Xkembri qed jgħidilna proset ħbieb, Mark għada tinsix li trid tidħol live għal kummenti bejn tal-wara l-logħba Juventus Spezia, voldiri għada se tkunu ma' Mark, ovvjament jien se nkun qiegħed direzzjoni. Nisalli għal Markina wkoll minn ħadjej. Proset tal-programm, grazzi Francesco. Kontinua segwirci anche se stiamo parlando maltese, non soltanto su Mixzone, ma su tutti gli altri contenuti. Francesco, huwa bniedem li jitkellem Malta ħafna u jifhem ħafna bil-Malti. Jiena nkellmu bit-Taljan għax jien meta jitkellem miegħi ovvjament jitkellem bit-Taljan. U fil-fatt kien illum stess li kien ilu daqsxejn ma jibgħat li u llum bat li l-fixtures tal-kampjonat tal-Milan sal-4 ta' Jannar biex niftihom u bathom lillum fil-fatt għalhekk tipo isu kellna reunion xkejken. Eżatt. Biss nkomplu tkellmu fuq il-logħba x'anke l-ħin. Ivi qed jaqas. Tikka Mela jiena li kont se ngħid dwar id-derbi suppost li issa wara li llum Mr. Pioli ddeċida li jserra dawk il-plejers kollha qed nittama illi fid-derbi kulħadd ikun fl-aqwa tal-forma possibbli biex jilgħab l-ikbar logħba fil-kalendarju. Sewwa tgħid li hemmhekk tkun qed tiġġieldu għalik u pereżempju ħadd ilagħbu kontra il-Lazio ma tiġix tikbal logħba iva, imma minn objettiv il-logħba li trid tirbaħ huwa d-derbi. Jiena li jekk ma tirbaħx id-derbi ma tirbaħx id-derbi. Għatilna fl-1999. Kompli insaħħa l-argument tiegħek ċomba f'Milan hemm espressjoni illi hija el-derbi esemper el-derbi. Voldi jiġri anke jekk it-timijiet ikunu qed jiġġieldu naħat isfel tal-klassifika, id-derbi ta' Milan jibqa' l-ewwel priorità. Minna ħal-oħra fejn tidħol formazzjoni tal-Inter qed nistenna li noħorġu full team. Mercato permettendo, għax aħjar ngħid hekk għalissa, l-unika eċċezzjoni forsi jilgħab il-Korrea ma' Lautaro. Dik li qed nistenna, biss fil-każ tiegħi aħjar ngħid mercato permettendo għax knowing il-President fallutu midjun li għandna u aħjar naqafha għalissa. Però ma naħsibx li issa li waslu l-aħħar jumej se jsir xi forma ta' plejer billi jitlaq. Ma nafdax. Ma tafdax nifhimha imma ma nimmaġinax li pereżempju plejer bħal ħanajdu Skriniar li nafu li għamel il-merkato kollu jissemmu mal-Paris Saint-Germain. Ma nimmaġinax li issa sieħdu biss il-fatt li ma ħadtux il-Acerbi tfisser ħafna. Jew li għadu stand by Acerbi. Acerbi fil-ni, it was the right decision, ħanida bl-Inglis, taken for the wrong reason, għawnek. Ġivinti kieku ma teħdux bħala sixth option? Le. Għawek ma naqbix. Personalment. Għawek ma naqbix ma jiswix ħafna flus, u għapler affidabli, u għapler li fil-kampjonat Taljan, u għapler li ġejmant mux boffiza li t-tini tim ta'kom. Pero ġej minn għant it-tini tim ta'kom, għax intom nofs it-tim ta'kom u għalla. Fider tim ta'na se historikament voldiri. Mux poki tim ta'k, l-kien it-tini tim ta'kom. Fider tim. Fider tim, eżatt. Jiġifieri xbajna l-Lazio. l-Lazio. Erġaj spiċċajt bizlatan fidi, għax ma jridx ħallini bikwiet jgħallu ravjom. L-għonija di għat issa bizlatan, iż-żewġ personaġġi prinċipali tat-timijiet rispettivi, it-tnejn se jkunu weġġajn. Għaliex jekk ħafna konna nistennew l-sfida bejn Ibrahimovic u Lukaku, it-tnejn se jkunu barra issa wieħed għal il-partitarji neutrali. Ser jkunu din jittamaw li fit-tieni round ikunu hemmhekk. Joseph Brinkat qed jgħidilna Dzeko tal-lejla għandu jibda d-derbi. Jiena kieku jien nibda biż-żewġ Arġentini, Joseph. Imma issa ovvjament l-asli fidejn Inzaghi. Jiena mhux se nitkellem fuq l-Inter, sa ovvjament għax jiena mhux qed ninsegwi l-lob tal-Inter, però knowing il-ħsara li koppja minna Essor Correa illi minħabba fih spiċċaj darba xi tibqa' bejnietna wkoll kissir ta' kollu.
waqt l-azzjon Milan tajt daqqa ta' pon minna li qed inti għal il-gwardarobba u tajt ħġiġu spiċċat kissirt minn hawn saw kollu mort il-poliklinik bid-demmu vintajt fuż ovvjament biex ma nurix il-verità x'kienet għax kienu jispiċċaw jaqfluni flok jgħinuni noħroġ minna. Fessor Joaquin Correa li bżiet noffendih ma nixtieqx li nhar is-sibt nerġa' noffendi ġifieri tistgħu tisimgħu minn dak li qed jgħid Joseph u jibda żekom ma' Lautaro. Aħjar, ta' għax. Ħobna naqra. Il-mazz fidejn inżagi jgħad. Mela jalla ismani. Għadġan idru bit-Taljan ħajfimni non far giocare Correa. Issa dinka narawa iżjat il-qoddim. Ma mill-bqija nistennew naraw Voldiri, jena minnaħa tiegħi mhux li għandi ħafna xi nżid fir-rigward ta' derbi. Ovvjament, ċomba ħanħalli naqra l-aħħar kelma fidek qabel ma nagħlqu il-programm tal-lejla. Mela l-aħħar kelma li ovvjament nistgħu ngħidu fuq id-derbi la qegħdin nitkellmu hu jiena dejjem ngħid l-istess kelma jalla nirbħu aħna ovvjament. Ma nistax ngħid mod ieħor. Però l-iktar ħaġa li ħanejdu nispera li jkun derbi sabiħ, li jkun milgħub tajjeb u li jirbaħ min verament ikun ħadd. U mhux li pereżempju jkollok dak it-tim li jiddomina l-partita u mbagħad jaqla kontra ma tistax tibqa' imma ma tistax. Ikun hemm dak it-tim li pereżempju attakka meżżur ma jiskorjax jaqla kontra attakk jitlef u xejn u t-tim li ħorigaw direbħa. Rajt tkun rebħa mhux bisruqa imma mhux sabiħa jew b'xi żball arbitrali jew il-VAR illi tbidder riżultat ta' partita. Nisperaw biss illi jekk tim ikun ħaqqu jirbaħ jiġri hekk. Eżattament, ovvjament jiena mal-ħsieb tiegħek inżid ukoll illi nisperaw illi tkun il-logħba li tkompli tikkonferma dak li jien int u ħafna partitari miż-żewġ timijiet insaħħu li hija l-logħba prinċipali ħansejħu lek tas-Serje A bir-rispett kollu lejn il-ħafna partitari ta' Juventus li probabbli qegħdin joqomsu qed jgħidulna le hija Inter Juve jew Milan Juve ma. Sija Inter Juve. Milan għandha ġixtimijiet kbar, ġixtimijiet ta' storja u dik fost il-ħafna affarijiet li għamlu is-sabiħ tad-derbi ta' Milano. Jiena nirraġuna ħanagħlaq fuq di, ħankopli miegħek però ħanirraġuna fuq di. U ngħidlek oġġett, jiena ma ngħidlekx Milan Inter hija l-aqwa logħba tal-kampjonat. Bħalissa iva għar-raġuni li l-aqwa żewġ timijiet tal-kampjonat Taljan huma Milan u Inter. U irrelevanti sa noqogħdu ngħidu fil-Juventus għamlu merkatu tajjeb għax il-Napoli bitlu l-pleħ. L-aqwa żewġ timijiet huma Milan u Inter. Ir-raġuni hija l-Milan ġew l-ewwel u Inter ġew it-tieni. Mela allura dawk huma l-aqwa żewġ timijiet. Issa jekk dal-istaġun jiġu n-Napoli l-ewwel, ir-Roma t-tieni, il-Juventus it-tielet, l-Atalanta r-raba, il-Lazio l-ħames, il-Milan is-sitt u l-Inter is-seba', mela m'għadhomx laqwa tnejn, però sakemm jispiċċa il-kampjonat 2022-2023, Milan Inter hija l-logħba bejn l-aqwa żewġ timijiet tantu hekk jekk is-Super Cup bejn ma ħadd intlab bejn Milan u Inter. Inutli jieħdu għalihom is-supporters Juventini, inutli jieħdu għalihom is-supporters Napolitani, Romanisti, Lazzjali, tal-Atalanta Atalantiżi ma kif tgħidha. Atalantini, u għanna wieħed supporter tal-Atalanta ġil kun kol mistida fil-programmi li nabħu ta' ħamis ukoll. Nispera mhux qed huwa liħ l-Atalantinu mela fimni. Il-verità hija li laqgħu żewġ timijiet bħalissa huma Milan Inter. Da season issa jekk imbagħad f'dan l-istaġun ikun hemm tim illi jkun aħjar minnhom is-sena d-dieħla dak it-tim ikun aqwa minn dawn żewġ timijiet. Eżattament, qed naraw mela Joseph Brinkat baqa' jibgħat hawnhekk qed jgħidilna issa trid titfa' botta fuq id-derbi tas-sena li għaddiet ċomba dak li takom l-ispinta deċiżiva biex irbaħtu l-kampjonat fuq qal ukoll fil-fatt illi id-derbi jintrabaħ bil-fortuna forsi trid twieġbu qabel ma verament nagħlqu. Ifhimni jiena fl-ebda ħin ma semmejt id-derbi tas-sena għandna biċċer niftakar fih 100% u ma memorji sbeħ ħafna, jiena l-uniku derbi li semmejt kien id-derbi ta' Tafjej, id-derbi li baqa' li kolpitu l-kwore b'mod ħażin tal-Koppa Talja. Però, ovvjament, il-fortuna mhux derbi, issa mhux kwistjoni ta' derbi, il-fortuna tidħol dejjem Joseph. Issa qed tilab il-futbol, qed tmur għax-xogħol. Anke jekk tiekol kultant mhux ġo restorant ukoll għandek tidħol il-fortuna, jaf li jiena nieħu l-istess platt bħal m'għandek inti.
Però u neħdu l-laħam it-tnej li aħna, però bid-differenza l-laħam tiegħi illi jkun bħal tiegħek eżatt, tiegħi jkun minn baqra u minn tiegħek eżempju. Allora l-laħam tiegħi jkun imsajjar it-tieb, jew x-xef jkun sajjar tiegħi jkun dewwem naqra żgħir inqas milli dewwem tiegħek, allura tiegħi jkun it-tieb, jew insomma viċeversa. Jiġifieri, jiena nirraġuna li l-fortuna tidħol dejjem u sija derbi, sija logħba ma' Sassuolo, sija logħba mal-Cremonese, sija logħba ma' kull min ikun, jekk ma jkollokx fortuna ma tasax. Però d-derbi mhux fortuna biss trid anki tagħmel affarijiet biex tibqa'. Jiena nispera li kif qed id-derbi kun sabiħ u li nirbħuh. Aħna, tagħmel kon. Kulħadd jefhem jienu kollix nirbaħ id-derbijin, volli ejja nifqu fuq li jalla d-derbi jkun sabiħ. Mela qabel ma nagħlqu xi ftit avviżi, ovvjament jienu ċomba se nagħmlu l-post match tad-derbi, però nhar it-tnejn fit-8 se joħroġ Mixzone Derby Special. Dak se jkun irrekordjat bil-bija u Clayton kun għandu l-kummenti irrekordjati. Qabel dak il-programm se jkollna Mixzone ieħor nhar il-ħadd li ħajkun jitratta Fiorentina Juventus u l-Gran Prix tal-Olanda, però d-derbi se nħalluha apposta lih. It-tnej, jekk ovvjament qed tilħu l-programm minn issa nħeġġiġkom biex tidħlu fuq il-Facebook page tal-Kamra Sportiva, infakrukom biex tagħmlu like hemmhekk ukoll u subscribe kif ukoll fuq iċ-channel ta' Clayton Milanista Maltese għal dawk li wkoll ħobbu isegwu il-kummenti tal-Milan bit-Taljan ikunu kummenti wkoll interessanti nħeġġiġkom biex issegwu il-YouTube channel Taljan ta' Clayton. L-appuntament tagħna magħkom issa jkun għal għada għal-ħabta tal-11 Esquire fejn Mark Xkembri ikun ser jgħaddi l-kummenti tiegħu fuq Juventus Spezia li se tintlab għada. Mill-bqija jien u Clayton ma nix iżjed nżidu ħlif li nawguralkom il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.